Il-konsum ta' zokkor fost it-tfal qed iqajjem tħassib serju dwar is-saħħa tagħhom, hekk kif in-nutrizzjonista Sharon Vella wissi dwar l-effetti fit-tul ta' dieta mimlija ħelu u prodotti ipproċessati. Hija spjegat li meta tfal jkun smaw ħafna zokkor minn età żgħira jiżviluppaw l-blieba kbira l-ħelu li bekk tibedhom milli jieklu l-ħaxix u l-vitamini meħtieġa. Spjegat li ħafna mill-ikel li jattira l-tfal jkun fih ħafna kuluri u preservattivi. Ta' meta jitlu il-kuluri u preservattivi fl-ikel, ta' ħafna drabi nsibuhom f'dak li jgħidulhom UPFs, ultra processed foods, u dawn ħafna drabi daw l-ultra processed foods fihom ħafna zokkrijiet, ħafna mluħa żejda, xaħmijiet. Aħna bħala direttorat tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-mart dejjem ngħidu kemm hu importanti li nsajru aħna mid-dar bi prodotti naturali u friski u ġenwini u mhux affarijiet li huma diġà lesti pakkeġġjati għax dawn fihom dawn l-additivi apposta biex dawn nagħtu każ itawlu shelf life. Saħ dwar l-importanza li jinqraw it-tikketti ta' fuq il-prodotti tal-ikel qabel jinxtraw. Imma studju sabu li għandek bżonn minn 8 sa 10 darbiet li tipprovalhom oġġett li tfal u plas li huma wkoll ikunu role models il-ġenituri. Kull pakkett pakkeġġjat fuq wara għandu dik li tissejjaħ il-Nutrition Information Label u fiha nsibu informazzjoni fuq kemm prodott għandu karboidrati li minnu zokkor, kemm għandu xaħam, total fat u minnu kemm għandu saturated fats. Hija importantissima. Kemm jista' jkun naqrawhom per 100 gram daw it-tikketti. Issa zokkor itu ħafna ismijiet differenti bħal dextrose, bħal maltose, bħal cane sugar, high fructose syrup, dawk huma kollha ifissru zokkor. Jiġifieri jekk dawn narawhom fil-bidu tal-lista tal-ingredjenti, dak qed jgħidlek li l-prodott fih ħafna zokkor. Fakret dwar l-importanza tal-ikel bnin fl-iskejjel. Infatti dak li jgħidulu il-whole school approach healthy eating food policies li minnhom joħorġu il-food and beverage standards meta fejn l-iskejjel huma obbligati li josservawhom anke ħwienet ta' tuck shops li hemm ġew l-iskola jew operaturi oħra u hemm għandhom il-listi ta' ikel li huwa projbit milli jidħol fl-iskola. L-awtoritajiet tas-saħħa tikomplu jħeġġu lill-ġenituri biex jażlu ikel aktar naturali u nutrittiv bilan li t-tfal jikbru b'drawwiet ta' ikel bnin frisk u tajjeb għas-saħħa.